Sinjuri għawek għaddejna u koll għal dikrija. Is-seba t hija dinija l-ewel minn t-nejn semifinali oħrajn għal pre-dengen. Pridengen u għal-kampjonat rizervat għal-zwimmel tal-klassi gold fejn għawek għanna b'numru 1 l-Everest Dodville, 2 Great Zeus b'numru 3 Entwa Jesper, 4 Espoir Cajeri b'numru 5 Bebo Marso, 6 Amiral de Bolio, 7 Dezer Compri, b'numru 8 Darling Atu, 9 Amide Clerland, 10 Esku Black, 6 jamlu għal-fazal għal-finali minn daun l-10 partecipanti għawek bidu uffiċjali propju minissa bidu tajab għal-Darling Atu barra Amiral de Bolio u kolli kollu bidu veloċi f'din il-fazal tal-tiġri jkun Amiral de Boljoli għalak mannaħa tal-rejl minn Darling għatu mbaħt u espoar kajeri isegu f'dika l-ordni jemmek mal-ħruċ uffiċali ta' din il-tiġri jafu u finalment għetimur Darling għatu iz-zimel li l-aktar il-barra mal-karot satat l bin-numru 8 għawek dan iz-zimel ta' Rodni wara għara ħandu li l-Amiral de Boljoli ta' Charles Camilleri mbaħt isegu jemmek f'dika l-ordni ma' esper mannaħa tal-rejl mannaħa barra għanna t-lita fuq naħta barra lill Francesco Black li għamel attak b'saħħtu għawek biex jiprofa jakwista l kmant ta' din it-tiġrija, sporka jeri u għazimel li tira t-nejn fuq naħda barra, pero filmik xuf għawek ikun finalment Esku Black li nesċilu għawek veloċità tremenda fi dritt tal-facċata imur fuq u d-dim emmek u l kmant minn l-istess Darling Atu, iżomm il-pozizjoni ta' naħta r-rejl emmek fi tira t-post ċaħs kamenir per mesta Amiral de Bolio, entwaġ esper, iżegwi f'dikal ordni mal-naħda rej marka jibqa dejjem tnejn fuq barra filmik xuf din il-fazi tal-tiġrija. Waraħ joħroċ emmek dak li huwa il-zimela proprio propju Everest Dotville ta' Clint Vassa Lombat għandu waraħ dan l-Great Zios biex bekk. taraw wa esku blak li jissa et jahrab nistaw najdu wek minn l avversarieti għawfa madwar 900 metru għat mim et jakwista madwar 7 u li jidvantaġ din il-fazi tal-tiġrija mill-istess darling minn il-kmant min għandu biex bekk f'din il-fazi et ikunu li kompli jaffronta il-dritt tal-facċata bċertu nistaw najdu ek determinazzjoni li zom il-marġni li bella ta' vantaċ aktar kmini f'din it-tiġrija wara jom et jibdew l-attakki ta' Everest Dotville kifu kol il ta' Michael Lur di l-okkazjoni fl imkin ma' Amide Klerland ek din naraw għom dawn jibdew jissiltu u jorbu għal-pozizjonijiet ta' wara il leaders zet ta' l istess xeris farruġa per mesta entwaġ esper li nesċila ta' kol minn traffiku li kienem fuq u Black kissa jgħat jintlaħak bil-mot il-mot din il-faza tiġri għadin naraw illi marġ li ta' vantax tijaw naqas men dawk li juma l nsegwit u rriti fissa Sku Black għandu biss tullu nofs vantax minn dak li juwa darling għatu kifu koll il zimele mek Everest Dodville un-batt naħat ta' barra jgħat jgħavviċina u koll battak psaħtu il illi zimele mide Clareland għati prova ta' rebta din tiġri jgħu flimkin ma' oħrajn il tilajm saħħitom wara Sku Black, Sku Black pero sissa għati zom il-vantax

tizbaħ dan il-zimel esku blak akwista vantax tremend għotila l-axar 700 metru ta' din il-tijrija vantax li li tnaqqar bil-mot il-mot tul il-bija tal-tijrija pero għatma kien bizzejet għall-avversarji tijaw biex jolħuħu jorna xilun fatti il-zom il-rebħa għalje nofs tul il-vantax minn dak li juwa għamide Klerland Everest.ville and watch per Darling at Great Zeus.